Nsalmilkom ġon madribakom għonek fil-studios għal din id-diskussjoni għal niddiskutu l-lum ovvjament suġġett li huwa delikat ħafna. Delikat ħafna fis-sens għal għaliex nafu li mhux kulħadd meta niddiskutu dan is-suġġett sfortunatament jifhem għalfejn nkunu qegħdin niddiskutu dan is-suġġett. Ftit tal-ġimgħat ilu, ftit tal-ġranet ilu nafu li grupp ta' Musulmani marru fil-pjazza ta' qudiem il-Knisja tal-Imsida u hemmhekk daw iddeċidew li joqogħdu hemmhekk u jitolbu. Kellhom il-permessi kollha meħtieġa mill-awtoritajiet Maltin u kif ġara dan, kif ġra din il-biċċa xogħol hawn Malta kompla żdied il-furur u anki l-argument u d-diskussjoni dwar jekk dawn in-nies għandhomx dritt, għandhomx il-jett, għandhomx dak li għandhom ikollhom biex jagħmlu dan. Kien hemm min maħass li ma ġara xejn ħażin, però kien hemm f'maġġoranza numru konsiderevoli ta' nies illi ħassewhom uffiżi mhux tal-li biss qabdu marru jitolbu hemmhekk u l-awtoritajiet tagħhom il-permessi imma għaliex dan għamlu dan quddiem Knisja tal-Reliġjon Kattolika Maltija. Situazzjoni ma kienet feliċi xejn, għaliex il-ftit ta' ġranet wara il-grupp l-Aqda Patriotti Maltin marru għamlu protesta quddiem l-istess knisja fl-istess post fejn il-ġimgħa ta' qabel sar it-talb mill-Musulmani u hemmhekk rridu ngħidu li s-sitwazzjoni bdiet teskala bil-mod il-mod. Ftit tal-ġranet ilu skoprejna wkoll sirna nafu illi dan l-istess grupp illi mar jitlob quddiem il-Knisja tal-Imsida ingħata post alternattiv biex jagħmel dan fl-ospizzju tal-Furjana. Jider li din l-alternattiva, din il-biċċa post fejn dawn jiltaqgħu jitolbu ma kienx sodisfaċenti biżejjed għal dan il-grupp illi xtaq jitlob u għandu kull dritt jitlob, kulħadd għandu dritt jitlob, però jider illi dawn qed jitolbu issa xi ħaġa aktar minn hekk, aktar milli qed jitolbu moskeja, aktar qegħdin jitolbu issa dawk li qed isejħulhom prayer rooms, dawk il-kmamar separati mferxin ma' Malta fejn wieħed ikun jista' jingħaqad u jitlob. Wieħed irid jifhem li f'Malta jidher skont dak li u m'għandix ċifri uffiċjali, m'għandix numri uffiċjali, ma jidher li hawn diversi komunitajiet Musulmani, aktar minn waħda u aktar minn tnejn, però f'Malta bħalma jaf kulħadd għandna moskeja waħda. Kien hemm min ukoll anke fost il-Maltin illi argumenta għalfejn qed imorru jitolbu barra fit-toroq meta dawn għandhom moskeja fejn jitolbu. Kien hemm risposti għal dan fejn qalu li l-moskeja ma tisax nies biżejjed. Però ftit tal-ġranet ilu minn diversi kitbiet, minn diversi nies li huma involuti fil-komunitajiet Musulmani, dan donnu der mod differenti. U llum fl-istudios miegħi għandi lil Walid li huwa kittieb, li huwa professur li ilu jgħix Malta dawn ħadd 30 sena li f'dawn l-aħħar ġranet kitba żgħira li kitabu għal daqsxejn ta' diskussjoni differenti minn dik tas-soltu. Rridu ngħidu li l-raġunament tiegħu fl-opinjoni tiegħi jagħmel ħafna sens. U miegħi għandi wkoll lil Ahmed Latif li ġej mill-Ahmadija Musulmana huwa mill-Pakistan. Ħanibda b'din mistoqsija l-ewwel għax kultant inħoss ftit konfuż. Fir-reliġjon Kattolika għandna il-Kristjani, għandna l-Insara, għandna il-Protestanti u dawn kollha b'xi mod jew ieħor għandhom relazzjoni ma' din ir-reliġjon ta' Kristu. Imma ir-reliġjon Musulmana tal-Ahmadija u r-reliġjon Musulmana u Islamika li inti tħaddan huma l-istess reliġjon. L-ewwel nirringrazzjak l-istedina tiegħek, ir-reliġjon huwa l-istess kif qed tajjeb li hemm ħafna denominazzjonijiet fir-reliġjon Nisranija, l-istess fir-reliġjon Islamika hemm denominazzjonijiet differenti bħal Ahmadija, Sunni, Xija, Ibadija, hemm ħafna jekk ngħidlek kważi iktar minn 70 ferad differenti. U aħna kollha ngħidu u nemmnu fl-istess Alla, fl-istess kitib il-Quran imaddes bħala il-kitib sagru tal-Musulmani u l-profeta tagħna huwa l-istess, il-profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu. Il-bażi huwa l-istess imma hemm xi differenzi u aħna ngħidu li meta nitkellmu bħala l-Islam kollha fuq kaxxa waħda. Imbagħad xi differenzi żgħar jew kbar
nħallihom wara biex niddiskutu. Wali tħaddan l-istess ħsibijiet ta' Le, it-twemmin ta' Ahmad mill-perspettiva ta' minn fejn ġejjina sonni mhumiex rikonoxxuti għax speċi jiena ma nafx ħafna fuq il-filosofija tagħhom, ma naf li huma nies paċifisti. Nies qabli għalhekk jiġifieri qishom il-Musulmani l-oħrajn ħaduha kontrihom għax speċi qegħdin tagħmlu ħafna derogi mill-Koran. Min għalija daw ma jiġġieldux, jiġri ma jiġġieldux għax ma jemnux fil-vjolenza. Imma mhix ħaġa tajba din ġifieri li kollok jinnaf din il-komunità musulmana li hija magħrufa mad-dinja kollha fil-fatt, għalkemm mhux rikonoxxuti, imma hija magħrufa li hija magħrufa li paċifista, mhux sabiħ li kollok. Żgur li sabiħ, kieku l-kompliment bħalhom. M'hemmx isbaħ kieku uġek ma tippreċjawx il-ġlid. Le qatt ma nippratikaw, qatt ma niġġieldu anke fil-postijiet fejn m'għandniex id-drittijiet bażiċi tagħna, qatt ma noħorġu nagħmlu protesta, qatt ma niġġieldu, qatt ma nollu leħinna kontra il-gvern jew stat ta' dak il-pajjiż, dejjem nagħmlu dak kollu li nemnu fil-paċi, fil-imħabba, fil-tolleranza u fl-armonija. U kif diġa kif għal il-ħabib tiegħi Walid, aħna il-maġġoranza madwar id-dinja, il-maġġoranza tal-Musulmani they do not recognize us bħala l-Musulmani. Imma il-punt huwa li min jagħti id-dritt lill-oħrajn li jiddeċidi dwar ħaddieħor li huwa Musulman jew le. Jekk aħna ngħidu u nemmnu kif qed il-bażi kollha hemm l-artikli kollha tal-Iżlam nemmnu nippratikaw u dejjem meta nitkellem anke qabel tkellimna dwar ħafna suġġetti, dejjem nagħti referenzi mill-Quran u mill-Qaddis Profeta Muhammad. U jekk dan mhux l-Iżlam ma nafx, ma nistax nifhem li hemm differenzi. Id-differenzi Alla wkoll ħala d-dinja. U hemm ħafna differenzi, hemm diversità. Hemm differenza tal-opinjoni. Dan ma jfissirx li jekk hemm differenza tal-opinjoni xi ħadd ma jsirx Musulman. U anke l-Profeta Qaddis Muhammad paċi tkun miegħu qal li l-differenza bejn il-komunità bejn il-umma, bejn il-komunità Iżlamika huwa tajba sakemm ma niġġieldux, ma nagħmlux ħażin. Differenza tal-opinjoni hija xi ħaġa sabiħa għax nitqallu minn xulxin. Il-fatt li il-reliġjoni Iżlamika għandha il-Koran imqaddes. Il-Koran tal-Ahmadija u l-Koran ta' Sunni. L-istess Koran? L-istess bija l-istess l-interpretazzjoni mbagħad tivvarja. Għaliex tvarja? Għaliex jippruvaw ivarjaw l-interpretazzjoni? X'inhu l-iskop li ħsieb wara li titvar? Kull rift jew kull qasma politika biex jiġġustifikaw ħolqu ideoloġija biex ovvjament biex isservi il-political ends tagħhom. Bħalma x-xija, per eżempju, x-xiti tant marru fl-estrem illi qalu l-anġlu niżil biżbal għal Muhammad, suppost kellu jinżil għal Ali. Sawa, imma l-istorja kollha poter. Fl-aħħar mill-aħħar kollu poter. Mbagħad nħolqu ħafna skejjel ta' interpretazzjoni tal-Qur'an. Minnhom min jgħidlek niftakar per eżempju għad-Dhahiri ġifieri dak li jidher minn barra, m'hemmx għalfejn noqogħdu nħaffru biex naraw x'hemm isfel. Biex naraw dak li qalu Alla jidher stret jidher daqshekk ċar. U l-oħrajn il-batini le, jekk Alla qal di tazza iridu speċi jgħidu ma jistax ikun Alla qal di tazza hemm xi metafora warajha jew hemm xi ħsieb minn taħt. U allura aktar ikkomplikaw id-dinja. Sawa, u plus li peress li memx ras kbira fl-Islam, memx dik xjadu
Il-piramida. Il-piramida, eżatt. Allura kulħadd jista' jinterpreta X'inhi għar-rasu. X'inhi r-raġuni, per eżempju, li il-Buddisti għandhom id-Dalai Lama? L-insara Griegi u Russi għandhom il-Papas. L-insara Rumani Kattoliċi għandhom il-Papa. Għaliex il-reliġjoni Islamika m'għandix mexxej? Fil-fema tiegħi għax hemm ħafna rjus. Għax di reliġjon ħarġet bejn it-tribujiet tal-Arab. Sewwa bejn ir-rjus, jiġifieri, bejn ir-rjus ħarġet. Sekemm Muhammad kien ħaj u rabba s-saħħa irnexxielu irażżan. Sewwa imma wara mewtu direttament beda l-ġlid. Beda l-ġlid għaw affarijiet qabli jafhom daw, ġifieri, qabel difnuh lill-profeta bdew jiġġieldu. Biex jieħdu l-poter. U sabdan it-tant wara daw l-eluf ta' snin kollha il-poter għadu ma tieħed minn ħadd partikolari. Minn ħadd partikolari. Qegħdin joħolmu pajjiż wieħed Arbi aw Musulman di l-ħolma tagħhom ġifieri, l-ħolma romantika. Li kollhom mexxej ħalifa wieħed eżatt. U inti qed tgħid nimmaġina li qed talludi għal dal-grupp Iżlamiku issa. Ironikament din l-ideoloġija tal-ISIS u tal-Qaida illi jridu pajjiż wieħed imexxih imam wieħed jew whatever. Illi huwa ovvjament impossibbli. Ħansaqsi din. Walid, ħansaqsi għalilek l-ewwel, kif jintażel imam? Jiġi appuntat. Min jappuntaħ? L-istat. L-istat, mala. U jiġi appuntat wara li jagħmel kors ta' 4 snin, jekk mhux aktar, kors universitarju, ġifieri fil-Ġordan jiena niftakar kien hemm Faculty of Islamic Studies and Sharia Law. Sawa? U plus rid jagħmel xi sentejn placement, ġifieri jisma' imam ieħor biex imbagħad ikellim in-nies għax di responsabilità u kbira, kważi aktar minn ta' politiku. U tgħidx kemm jisħnu l-rjus ġal-moskeja. Storikament it-taqlib li sar fl-Islam kullu tfassal ġal-moskeja. Sar riċentement il-demonstrazzjonijiet fl-Eġittu kollha kienu joħorġu mill-moskeja. Jiġifieri għax raġel isaħħanlek 1000 ras. Jiġifieri il-fatt li inti għandek imam appuntat mill-istat. Jiġifieri dan ma jkunx appuntat biss għax huwa persuna reliġjuż, imma probabbilment l-appuntament tiegħu ikun anki b'relazzjoni politika ma' min jappuntat. Aktar minn hekk ħanitkellem għal Ġordan, ġifieri il-pajjiż li trabbejt fih. Aktar minn hekk l-istat kien irid jara li politika bil-qudiem. Miktuba. Jiġifieri qabel dan ma jmur fil-moskeja u jkellem in-nies, l-istat irid jara din il-kitba u kien jibgħat wara xi 5-6 widnejn. Mela, kif ngħidu bil-Malti. Il-ħakkim innifsu jibża mill-moskeja. Jibża mill-moskeja. Ahmed, intom fejn titolbu? Il-komunità, ħanamillek mistoqsija oħra qabel. Intom kemm kbira l-komunità tagħkom? Kemm tiġbor fiha fiħdana nies? ħanġi inviġeb il-mistoqsija tiegħek u jew m'għandix xi punti biex ngħid xi kelmetejn. Tista' wkoll mela. Il-komunità tagħna f'Malta hija mhux daqshekk kbira, mhux iktar minn 50 ruħ, imma madwar id-dinja huwa kważi 200 million jew iktar. 200 miljun. Iva, mfirxa madwar iktar minn 208 pajjiż, kważi madwar id-dinja kollha. 200 miljun madwar id-dinja kollha u skont Walid intom komunità musulmana paċifista timxu kelma b'kelma mal-Koran
ma tiġildux, ma tollux leħinkom, ma tipprotestawx, ma titolbux dak li mhux tagħkom u lanqas tiġġieldu għal dak li suppost huwa tagħkom. Ara kemm intom paċifisti. Allura dal-200 miljun kif ma jfaqsux u jsiru 400, 500, 600 u jkollna d-dinja fil-paċi, ġifieri. Aħna mhux ma niġġieldux għal drittijiet tagħna, imma aħna wkoll ħafna drabi inħallu d-drittijiet tagħna lil ħaddieħor. Mhux xi ħaġa faċli, imma jekk xi dritt tiegħi u jien naf li jekk nieħu se jagħmel xi problema inħalli dan id-dritt lil ħaddieħor. Naħseb is-sugu tal-Kristjaneżmu min itik fuq din naħa dawwarlu l-oħra. Dat-tip. Le mhux anke dik le. Ma ngħidx dak. Jiena tajb nixtieq nispjega lis-semmija li qed niseguna bħalissa. Dawn it-tnejn min-nies li għandi hawnhekk huma tnejn Musulmani, it-tnejn ħadnu ir-reliġjon Iżlamika u biex tkunu tafu wkoll illum hija l-ewwel darba li qed ipoġġu quddiem xulxin daw u jitkellmu ma' xulxin fuq xi ħaġa li hija komuni għalihom, ir-reliġjon Iżlamika. Jiġifieri qatt ma ltaqgħu daw qatt ma kienu f'xi skejl flimkien, qatt ma kitbu kotba flimkien, ġifieri meta introduċejthom il-xulxin illum wieħed qal li ieħor jiena nafek x'imkien isni rajtek xi darba x'imkien, ġifieri biex tkunu ikolkom l-istampa ċara ta' dawn it-tnejn min-nies li għandi miegħi llum f'din id-diskussjoni fejn flimkien aħna tlieta rridu naslu. Kompli Ahmed. Dik naħseb fid-dinja Iżlamika hemm nuqqas ta' din dawk il-diskussjonijiet. Jekk nagħmlu dialogu bejnietna, jekk niddiskutu, nistgħu nirranġaw dak il-problemi kollha. Nuqqas huwa li ma niddiskutux affarijiet bejnietna. Illum jien ċert u dejjem kif ħabibti jgħid li aħna komunità dejjem nagħmlu paċi. Qatt ma nġildux u jien ċert li jekk niġu madwar il-mejda. Aħna recognize jew le, aħna Sunni, Ahmadija, Xija, ma jmemx problema. Kulħadd għandu dritt biex jemmen u jippratika. Imma jekk inpoġġu madwar il-mejda nistgħu nsibu soluzzjonijiet tal-problemi kollha li hemm illum il-ġurnata fid-dinja Iżlamika. Aktar kmini Walid qal li din hija ħolma. Żgur li ħolma. Ħolma li ma tistax issir realtà. Le ma tistax issir. Imma inti konvint li tista' ssir. Jien konvint li se jsir għax jien nemmen fuq Alla, jien nemmen the goodness u jien ċert li jekk mhux dik il-ġurnata tiġi f'ħajjitna se jiġi żgur fi ħajja ta' ulidna. Inti kemm il-darba titlob f'ġurnata? 5 darbiet. Bħal dak li hemm miktub u mitlub mill-Koran. Fejn titlob? Aħna għandna ċentru żgħar fil-Gżira li nitolbu nhar il-ġimgħa hemmhekk imbagħad il-komunità hija mifruxa madwar Malta u kulħadd jitlob id-dar. Nitolbu id-dar. Iva, nitolbu id-dar. Ġifieri li titlob id-dar mhuwiex projbit. Mhux bil-fors titmur x'imkien f'numru kbir ta' nies biex titlob biex Alla jisimgħek. Tista' titlob id-dar, għalma nkun jiena waħdi id-dar u nitlob nkun waħdi. Hemm obbligu fuq tal-ġimgħa biss. U x'inhu dan l-obbligu tal-ġimgħa? Li tmur tagħmelha fil-moskeja jekk tista'. Jekk tista'. Jekk tista', jiġifieri m'hemmx xabla fuq rasek. Jekk tista', jekk ġewk nies għal qarrida m'hemmx tagħmel. Ma tistax tmur. Ma tistax tmur. Jekk int ma tiflax, ma tistax tmur. Jekk it-tifel żelaq u jkollok tieħdu l-klinik, ma tistax tmur. Jekk int tinqbad xogħol, ma tistax toħroġ ma tistax tmur, eżatt. Dawn huma affarijiet li speċi jiġru. Ġifieri ħajkolli ngħidha minn. Tista' għax m'għandekx abtit tmur. Tista' wkoll. Jiena ġieli ma kellix abtit u ma mortx. Mhux se jbatlek xil-sin tan-nar. Mhux jbatlek xil-sin. Qed jaft frasi, Walid, interessanti ħafna ġbitni. Illi tista' u nerġgħu nirrepetuhom, inti tista' ma tmurx għax ikollok problema, ma tistax titlaq mix-xogħol, għandek it-tifel ma jiflax, inti stess ma tiflax, jien naf tinqabad x'imkien fejn ma tistax tiċċaqlaq. Alla mhux bodbod. Eżatt, hekk. Interessanti din toġobni għax bil-mod il-mod irid nersaq lejn anki dawk l-insara qed jisimgħu lili bħalissa li tista' din il-konverzazzjoni tista' sservi ta' lezzjoni għal kulħadd mhux għall-Musulmani biss, anki għall-insara li Alla mhuwiex bodbod Alla tal-libertà lil kulħadd mhux eżatt li jagħmel dak li jħoss. Ħansemmi fl-istess kontest storja żgħira. Meta dħalt naħdem mal-kumpanija fejn qiegħed issa
kelli biċċa karozza mini u traditni fej il-pompa tal-gas. U bdejt nkawwis da idejja saru suwed faħma, sawa kombinazzjoni għadda tabib, microbiologista u għalli xieġrak għatlu jek sejjer interview bil-fajl u l-karti u l-ħajar qmis li għandi għalli imxi ħanwaslak. U dħalt fuq il-board of directors bidejja suwedek u għattilum ġralu jek allura ma ġara xej. Ġifiri, jek bnidam jgħadrek, Alla mux se jgħadrek, daku il-xismu, il-bnidam jgħadir u l-bnidam, bxinu l-bnidam ħdejn il-madrija tal-la. Inti fejn titlob Walid? Jien ma niprattikax. Ma tiprattikax? La. Imma għandek xi raġuni għaliex ma tiprattikax? Raġuni personali, ġifieri, żommhom għalija. Mhux illi nxandarhom speċi, kulħadd, nirrispetta kulħadd. Imma inti tikkonsidra li innifsek Musulman xorta waħda? Żgur, kultura. Kultura Musulmana. Ma tiprattikax ir-reliġjon Iżlamika? Ma niprattikax. Aħna anki l-insara tagħna jgħidu aħna nsara b'kultura Musulmana. Kważi. L-insara Sunni biex niftehmu? Le l-insara. L-insara nsara? Nsara Ġordaniżi. Sewwa jgħidulek aħna nsara imma b'kultura Musulmana. Nimmaġin li għandhom kull dritt jaddottaw il-kultura li jixtiequ. Le, imma ma napprattikax, ġifieri. Raġunijiet wasalt għalihom jiena, ġifieri, konklużjonijiet wasalt għalihom jiena ma rrid nimponi fuq kulħadd. Kemm ilek tgħix Malta, Walid? Inni 25 sena. U kif ġejt Malta? Kif spiċċajt Malta? X'kienet ir-raġuni li ġejt Malta? Student, ġejt nistudja. Ġejt bħala student? Eżatt. Intu kol minn għalija, mhux ġejt bħala student, jew le? Jien ġejt bħala il-President tal-Komunità Ahmadija biex naħdem għall-komunità. Jiġifieri ġejt viża u kollox kif suppostu. U wara li l-estate kien hemm dan advert fil-gazzetta u għad speċi qabel insifer ħanidfa' applikazzjoni u ħaduni. Il-fatt illi ktibt dak li kellek tikteb wara li rajt dak li rajt, mhux inti biss imma raqtu Malta kollha, ġifieri. Għaliex ħassejt illi kellek tiktbu? Għax ħassejt illi ma kienx qed jagħmel ġid la l-Maltin li qegħdin jilqawna f'daru. U laqqas lilna aħna ma kien qed jagħmel sabiħ. Speċjalment f'dan iż-żmien u nafu x'inhu għaddej bħalissa fid-dinja. Għalhekk naħseb li kien bad timing minn banda. Sawa manifestazzjoni tal-waħx ngħidilha jiena ta' twarwir it-tip ta' exploitation li ntuża għax dik il-kelma isek trid tilwi id-drieq in-nies. Id-drieq tan-nies biex tieħu xi ħaġa minn għandhom. Jekk inti vera dana stajt tmur tapplika b'mod iċċivilizzat u tara xi jgħidulek possibbli jew mhux possibbli u dana jiena wasal għall-widnejja li l-gvern kien imdejjeq immens din il-biċċa. Da talb li qed isir. Skont ma ntqal mill-kelliem li qed jirrappreżenta lil dawn il-gruppi ta' nies, illi dawn applikaw kemm il-darba b'mod ċivili, però l-applikazzjoni tagħhom kienu qed jiġu irrifjutati. U r-raġuni li marru jitolbu hemmhekk għaliex ma kellhomx fejn imorru. Minn dak li qrajt jien minn dak li ktibt inti, jidher li inti m'intix ta' din l-opinjoni, lanqas. Le, minix ti din l-opinjoni. Spjegali għaliex, Walid. Għax jiena l-ewwel nett nemmen li dik il-moskeja tasa'. Inti ġilit ħadd dik il-moskeja? U labt il-futbol 11 kontra 11. Ġifieri taf l-ispazju li din il-moskeja. Ejwa, imma li qatt jiġri, qatt jipparkjaw il-karozzi tagħhom. Mhux ovvja, inti għajd li ma knisja fid-dinja għandha parkeġġ. Jiena ġej mill-Ġordan kullu moskej, l-abda moskeja ma għandha parking. Inti trid taħseb. Għalhekk ħafna nies fil-fatt jużaw tal-linja għal dik it-talba. Imma jekk inaħħu l-karozzi tagħhom minn hemm, itqiegħed John, itqiegħed partit bil-partitarji tiegħu. Hemm wara. John Moskeja. John Moskeja, isfel. F'Malta għandna komunità Musulmana ta' xi 35,000.
هيك قتايدو إما لو qed jgħidu jiena qatt لو moddejthom ras نحن mara. نفسهم نساء دawk ما يمرروش Ma jmorrux daw. ما يمرروش عش Ħan nistaqsi fuq di wkoll għax interessanti. ما يمرروش افهم ما مش اوبليجو فوقهم اللي يمروا الساتش ياك تنخي تفال Ġifieri għal dawk alla laqas mhux bodbot laqas. لا مش بدبد وتريد تنخي الطفال والترابي والمرضى واللان اش دو ما يمروش وتريد تنخي منه بحالي وتعيش كماو يجي في قد نتكلموا فوق 5000 كل اللي يمروا يطلبوا في مالطا كلها براتيكانتي جفيري والجمعة أو الليبياني بريزمبيو إيفا الليبياني نحسب ينقلوا كلها الجمعة عليهم هي براتيكا قوية دقس الرمضان ما يفلي لك جرة خلي يعمل سنة صحيحة شو اسمه يعمل أفري تحزين أما لا يسأل الرمضان دقسيك ستريت ها ستريتامنت يقلب Intom ukoll? Ahmed, aħna il-mistoqsija. ġifieri, għal dak li kien għal dak li għad kif għadu għal Walid. Il-fatt illi skont il-Koran inti liberu li titlob 5 darbit fil-ġurnata li l-ġimgħa trid tingħaqad f'kongregazzjoni imma din mhix xi ħaġa bil-frosta, ġifieri jekk ma tistax jew anki kif qala Walid jekk inti tħoss li m'għandekx tmur inti skużat ukoll. Ġifieri intom għandkom l-istess Fima. Le fil-Kurani Maddes hemm kapitlu sahih li jismu il-ġumma. Hemm Alla jgħid li l-talb tal-ġimgħa huwa obbligu għall-Musulmani, speċjalment l-irġiel. Imma jekk xi ħadd għandu problemi, imma jista' ma jmurx. Għax Alla jgħid li tagħmlu affarijiet faċli għan-nies mhux diffiċli. Ekki. Imma dan huwa obbligu biex imorru. Jekk nistgħu huwa obbligu biex imorru. It-tieni net anke talb tal-ġurnata 5 darbit huma wkoll obbligatorju biex imorru. L-aħjar huwa imorru il-moskija jew fil-ċentri congregational prayer u nitolbu fl-imkien hemm raġunijiet għaliex. Imma jekk xi ħadd ma jistax, huwa marid għandu xi problema, għandu xi kif diġà ħabib tiegħi li għandu tifel jimrad u għandu biex jieħu l-klinika. Dawk l-affarijiet li Alla huwa dejjem irid biex jagħmel affarijiet faċli u mhux diffiċli għal persuni. Imma huwa obbligu ħanajdlek. Imma imbagħad ukoll misteri li xi ħadd jekk jista' importanti jekk ma jistax Alla huwa għandu biex jiddeċidi jien u ħadd ieħor ma jista' jiddeċidi fuq dawk l-affarijiet. Hemm jien ukoll ngħid xi punti li diġà tkellimna għax dwar il-komunità Aħmadija jekk nitkellem speċjalment, aħna m'għandniex political scope. Xejn. Ma naħdmux għal xi poter, għal xi flus, jew għal xi ħaġa oħra. Le. Lan tagħna huwa il-komunità Aħmadija madwar id-dinja hija komunità reliġjuża li jaħdem għal reliġjon għal Alla u għal bnedmin. Dan hu biss xejn iktar u xejn inqas. Inti saqsejt dwar il-leadership. Fil-komunità Aħmadija għandna tmexxija huwa ngħidu il-kalif huwa il-mexxej reliġjuż tagħna, mexxej wieħed nimxu warajh. U dejjem meta jiġri xi jiġi madwar id-dinja, dejjem insibu il-gwida, id-direzzjoni minn għandu. Għalhekk, tumur fejn tumur, jekk Aħmadi huwa mill-Afrika, mill-Asja, mill-Amerika, mill-Europa, il-ħsibijiet tiegħu dejjem biex namlu paċi li mħabba bejn l-umanità. Namlu ġid li ħaddieħor. Namlu d-dinja aħjar għal ġenerazzjoni li ġejjin. Nippratikaw reliġjon kemm nistgħu. Imma mhux bil-fors namlu imponu fuq ħaddieħor u anke mhux fuqna għax ir-reliġjoni Iżlamika hemm ħafna flexibility. Hija mhix reliġjon rigid li imma ma sfortunatament hemm mexxejja jew scholars hemm clergy Iżlamiċi li għamlu dan ir-reliġjon very rigid and harsh. Imma fin-natura tiegħu m'hemmx
daqsik riġir dak ir-reliġjon, hemm dejjem jsib xi affarijiet flexible affarijiet, anke it-talb, anke jekk nitkellmu dwar Ramadan, hemm ħafna flexibility. Jekk timred, inti marid, le, m'għandekx biex Ramadan. Ramadan. Jekk inti sifer, le, ma tsumx. Jekk il-mara għandha tfal żgħar jew qed tqila, le. Tfal żgħar l-istudenti, le. Hemm regoli, hemm faċilment, hemm affarijiet flexible għal kull persuna. Jien ngħid li jekk aħna bħala l-Musulmani nippratikaw it-talim Iżlamiku skont il-Quran u l-prattikatijiet tal-qaddis profeta Muhammad, m'hemmx problema. Fil-reliġjoni Iżlamika jispikkaw żewġ kelmiet. Il-kelma ġihad u l-kelma xarija. Nixtieq nisma' minn għandkom li intom in-nies li għandkom din il-kultura Musulmana. Xi sarfu daw iż-żewġ kelmiet? Kulħadd tihom interpretazzjonijiet differenti. Sawa. Għal skopijiet nimmaġina differenti. Dal-aħħar qed nara filmat fuq l-internet ta' żewġ imam differenti, wieħed f'lokalità fl-Ingilterra u l-ieħor f'lokalità oħra fl-Ingilterra. Dawn suppost jaqgħu taħt l-istess Koran u jemmnu fl-istess Alla. Imma il-diskorsi tagħhom lil dawk li kellhom qudiemhom kien kompletament differenti tal-kelma ġihad. Issa jien għalli qiegħed hawn mhux qiegħed fuq dak il-filmat f'dik il-kamra fejn smajt u fejn rajt viżwalment. Min għandkom li intom ta' din il-kultura. X'i jfissru dawn iġiex kelmiet? X'i tfisser il-kelma ġihad? Ara, l-kelma lingwistikament tfisser tip ta' batija, tipo. Dbatija. Batija, eżatt. Inti tagħmel ġoħd, ġifieri inti qed tagħmel effort. Imma fil-kuntest Iżlamiku mhux hekk tfisser. Fil-kuntest Iżlamiku u ma rridx nħabba wara subgħija tfisser holy war. Gwerra mqaddsa. U dana huwa jekk dana jista' jikkorriġini, dan il-ħames pilar tal-Islam. Le, dak mhux wieħed mill-pilastri le. Ejwa. L-ġihad? Le, m'hemmx. Arkan l-Islam. Le. Ma ngħidhom li. Arkan Islam li huma nemnu f'Alla, il-profeti, l-anġeli. Arkan l-iman, arkan l-Islam. Dan huwa iman huwa Shahadatan, shahada, as-sawm, som, as-salat, as-salat, ħajj, az-zakat. zakat. Ħajj, zakat. الجهاد عماد الإسلام. عماد الإسلام. I think. Għax jien jekk permetti li nisbi, il-ġihad kif aħna nemnu ju nifmu, il-ġihad il-kelma hija jfisser ġoħod kif qal biex namlu sforz għal xi kawża nobli ġusta. Imma dan hemm jiġi x'inhu il-kawża ġusta u nobli. Aħna nemnu u dak nemnu għax minn u dak il-messaġġ ħadna mill-Quran u anke l-prattikajiet tal-profeta Qaddis Muhammad. Level u l-ikber ġihad huwa biex niġġieldu kontra l-ego tagħna. Jekk jien mhux persuna tajba għandi biex niġġielder miegħi Miegħek innifsek. miegħek innifsi biex insir persuna aħjar. It-tieni net biex ninserwa l-umanità, nagħti ġid u nagħmel ġid lil bnedmin. It-tielet li nxandru il-messaġġ tal-Iżlam bl-għal, bil-imħabba u bit-tolleranza inxarru dan il-messaġġ u nagħtu dan il-messaġġ u naqsmu mal-oħrajn. U l-aħħar huwa li jekk il-Musulmani jiġu attakati minħabba ir-reliġjon tagħhom, mhux politikament, minħabba ir-reliġjon tagħhom, għandhom kull dritt biex jiddefendu ruhom. Dan huwa ġihad ukoll, imma mhux il-ġelida holy war li biex immorru u niġġieldu fisem l-Islam mal-oħrajn. Ma jistgħux iġibu l-skuża li daqgħet ikunu attakkati allura jużaw din il-forma ta' ġihad biex huma jiddefendu. Storikament ġiet tfisser. Hemm jagħmlu jippratikaw li dan huwa biex ma rridx nilgħab fid-diskors sewwa hija invasion, tip ta' invasion. Ġiet ukoll meta inti tibgħat expedition armata xi tkun di speċi huwa tip ta' invading. Sewwa
Imma storikament iżviluppat hekk, Storikament żviluppat bħala xi ħaġa li inti Eżatt, li din tuża taħt holy il-kappa war, reliġjuża imma biex inti tattakka. Eżatt. Mela ħan nifqgħu hekk għalissa xtarina ħin l-aħbarijiet. Għandna minuta l-aħbarijiet, nifqgħu ftit reklami fakkarkom fl-istudios miegħi għandi il-Laj Ahmed Latif mill-Ahmadija mill-Musulmana, komunità Musulmana f'Malta u lil Walid Nabhan, il-Walid Nabhan illi qegħdin nitkellmu dwar dawn il-kwistjonijiet li qegħdin ikollna bħalissa f'din il-gżira tagħna Malta. Se nkunu magħkom dalwaqt. Mela tkompli d-diskussjoni tagħna għadda kif smajna wkoll anki fl-aħbarijiet illi hemm triq xintil fħal tarxin magħluqa għadni kif irċevejt telefonata biex nikkoreġu l-isem ta' triq magħluqa hija Luqa Road u mhux Xintil Street. Mela, id-diskussjoni tagħna bejni flimkien ma' Laj Ahmed Latif tal-Komunità Musulmana Ahmadija f'Malta u għandi lil Walid Nabhan li qegħdin niddiskutu dak li ġara f'Gżejjer tagħna f'dawn l-aħħar ġimgħat. Għandi diversi SMS li nixtieq naqra wkoll u se nibda nieħu ftit telefonati ħalli nkunu nistgħu nisimgħu wkoll anki x'għandhom xi jgħidu s-semmija tagħna. Fil-fatt SMS minnhom tgħidli hekk staqsi ftit dwar xi jgħid l-Iżlam dwar il-ġihad kombinazzjoni, għandna kemm tkellimna dwarha. Proset tal-idea li tagħti leħen lill-Musulmani. Jiddispjaċini imma aħna omja u iċċassati. Dawk li mietu għalina minħabba reliġjon min jaf x'jitqalbu fil-qabar. Mela l-istorja għal xejn tallimna, sewa jgħidu history repeats itself. Il-kelma ġihad lanqas li skulari Musulmani ma jaqblu dwarha. Kelma li fil-Quran issiba ħafna drabi. Infatti il-muġahedin huma dawk li jieħdu sem fil-ġihad ta' dinna dil-SMS. Mbagħad fazzjonijiet insara ma joqtlux lil xulxin bħalma jagħmlu il-Musulmani, mur ipprova itlob barra f'xi pajjiż Musulman. Il-Knisja fi Tripli ma kienx daqshekk tgħid din l-SMS. Mela, ħalli nkomplu qabel nibda nieħu telefonati dwar dak il ħallejna l-aħħar. Konna qed nitkellmu dwar il-kelma ġihad. U hawnhekk jidher illi din il-kelma qed tingħata interpretazzjoni minn fazzjoni differenti kulħadd kif jaqbillu. Min jgħid li holy war, min jgħid li sforz biex inti tagħmel għall-aħjar fil-ħajja, min jgħid li hija ġlida miegħek innifsek, però fl-istess ħin donnu qed jaqa' kollox taħt din il-kapa waħda tal-kelma ġlida. Issa kif tinterpreta il-ġlieda kulħadd għandu naħseb jiena il-mod tiegħu. Imma fil-reliġjon Iżlamika jew fil-kultura Iżlamika hemm ħafna affarijiet li għal ħafna nies għadhom dubjużi, pereżempju d-dritt tal-mara. Li l-mara mhix daqs ir-raġel u m'għandix tkun daqs ir-raġel. Li l-mara meta tiġi biex tintalab tagħti xhieda pereżempju ma titwemminx jekk ma jkunx hemm xi 3 jew 4 minn nies oħra li jgħinuha din billi dawn jgħidu li dak li qed tgħid huwa veru. U hemm ħafna dawn it-tip ta' misteri, inkluż imbagħad l-iktar ħaġa li qed tbeżza lil ħafna nies mhux fl-Ewropa biss imma ma komplementa madwar id-dinja hija l-kelma Sharia law. Għaliex il-mara m'għandix dawn id-drittijiet taħt ir-reliġjon Iżlamika? X'inhi r-raġuni li l-mara mhijiex ikkalkulata daqs kemmu ikkalkulat ir-raġel? Għaliex? Jiena naħseb aktar għandha x'taqsam mal-kultura qabel ir-reliġjon. Eżatt, qabel malli mar-reliġjon, ir-reliġjon kif taqbad tgħid qisu ta' dak it-tembru uffiċjali qisu qabad u ta' dak x'ismu. Il-mara kienet diskriminata minn żmien l-qedem, ġifieri minn qawl id-dinja. Diskriminata ħlief f'każijiet rari u separati. Naħseb hija arroganza tar-raġel u t-testosteron tiegħu. Dan qatt ngħid ġifieri. Fl-istorja. Allura dak li kien jaqbillu qabel l-Iżlam sewwa
preservah fl-Islam. Preservah fl-Islam. Ġifiri, inti jettajt li il-reliġjon Islamika kienet l-iskuża biex dak li kienem fil-kultura isir uffiċjali. Uffiċjali, eżatt. Baqa uffiċjali fil-fatt sa ċertu punt, għax il-poligamija kienet teżisti, speċi ħallija. L-iskjavitu naħħija imma gradualment, ngħidu gradualment, għax ma nafx jiena xi tfisser jekk naħħija u tista' tinżil is-suq tixtri waħda, għax hekk kienet Bagdad u Damask sa ċertu dan. Naħseb dik il-ħaġa kontra il-mara fl-Ewropa sa ftit ilu ta' ġifieri ħadet id-drittijiet tagħha. Nistgħu ngħidu mill-rivoluzzjoni Franċiża imma evolvit. Evolvit. Ara, Fid-dinja Islamika. Il-mara Arbija kienet vera onestament evolvit fis-sebgħiniet u l-80s. Sawa illi jsejħilha kittieb Iraqi the revolution of miniskirt. Sawa illi fis-sebgħiniet kienet tilbis hekk il-mara Arbija f'Bejrut u f'Amman jiġifieri mis-sebgħiniet law kullu mixi blura. Kullu mixi blura u dan kullu bil-flus maħmuġa tas-Sawdi. Bil-flus tal-Gulf. Sawa qabdu f'kull moskeja poġġew xi saħħar jippritika lin-nies biex missier imur id-dar jagħti xaba lill-bintu għax li bsejjek. U f'kemm inni ngħidlek difnu dil x'ismu. Taqbel ma dan li qed jgħid fl-inkwantu mhux l-inkwantu tax jagħmlu s-Sawdi għax inti mill-Pakistan ma tafx jagħmlu s-Sawdi imma f'dak li hu kuntest li l-mara mhijiex fuq l-istess livell tar-raġel, mhijiex il-livell tar-raġel fil-dinja Islamika. Fil-fema tiegħi ħad nitkellem li hemm għana biex nagħmlu differenza distinction bejn ir-reliġjon u bejn kultura. U nagħti eżempju il-qudiem. Il-talim Iżlamu huwa ċar u jagħti ħafna drittijiet lin-nisa u jekk nitkellem dwar għatif il-mara tiegħi għandha iktar drittijiet minni għax jien naf x'qed ngħid u jekk xi ħadd imur u tistaqsi lilha se tgħid ukoll li jien tajta kollha drittijiet kollha iktar minni. Ma xent. Ma żomm da xejn. Permetti għax interessanti kif għattieli. Inti għatli jien tajta drittijiet kollha li xilqla. Skużi. Int min int biex tagħti int id-drittijiet lil mara tiegħek. Għandu jkun id-dritt ġenerali li mara tiegħek ukoll drittijiet mhux ix tiola inti. Għandek raġun għax jien skużani li kellimtejn użajt huma ħażin. Ma importax, marra. Ir-reliġjon Iżlamika qed jagħti dawn id-drittijiet lil mara u meta hija mara tiegħi għandha dawk id-drittijiet lilha wkoll. Daqs kemm għandek inti. Iva. Nasa iktar minni xi drabi rispett li għandi lejja u hija enormi ħanajdlek. U għandek raġun li fil-kultura fil-pajjiżi Musulmani hemm ma jagħtuhomx drittijiet lin-nisa u jekk nispjegalek eżempju l-iskola li jien studjajt għallima mhux kollha hemm kien partikolari ħafna minnhom kienu bravi it-tfal tagħhom subin kienu jistudjaw fil-iskola, fil-università, kullimkien, imma t-tfajliet u l-nissa tagħhom qatt ma marru l-iskola għal ġurnata waħda. X'in ngħidu dan huwa l-Iżlam? Le, Iżlam il-Profeta Qaddis Muhammad qal it-tagħlim huwa obbligu għal kull Musulman raġel u mara. U jekk xi ħadd ma jagħtix dik id-dritt u ma jħallix it-tfajl bniet jew l-nisa tagħhom biex jistudjaw dan huwa tort tagħhom dik il-kultura għax ħafna affarijiet għaliex kienu jagħmlu dan kienet false sense of pride. Ma skużi, jekk fil-Koran hemm miktub dan li it-talim huwa għal kemm għar-raġel u kemm għall-mara. Kif l-istess nies li ħadnu l-Koran u li jemnu f'dak li kiteb Muhammad jagħmlu bil-kontra? Jekk kienu daqshekk riġidu twemmin u jekk veru dil-forza ta' twemmin qawwija li hemm fir-reliġjon Iżlamika trid timxi fuq dak li kiteb Muhammad, fuq dak li kiteb dan il-persuna illi llum għandu
miljuni ta' nies jablu f'dak li kiteb. Dawn jafu li qegħdin ikissru dak li kiteb l-istess Muhammad. Għasib hemm ignoranza l-ikbar ħaġa li jien dejjem ngħid li edukazzjoni huwa l-ikbar forsa naqbel li miegħek. l-Iżlam ħafna enfasizza fuq dan is-suġġett u sfortunatament id-dinja Iżlamika marret lura fi edukazzjoni u dak nitkellem dwar li n-nies anke li Minister Żball, inti darba semmejta din f'xi waħda mill-intervisti tiegħek dwar l-edukazzjoni, ġifieri jiena inti qed jekk Minister Żball li d-dinja Iżlamika marret lura marret lura f'dik li edukazzjoni. X'inhi hija r-raġuni għaliex? Għaliex iktar ma jkollok poplu ignorant iktar inti tista' tiddomina u tagħmel li trid meta tkun qed tmexxi? dik era waħda mir-raġunijiet. Il-gwerra pajjiż bħal Sirja tista' tibgħat waħda mill-akbar miżerji, traġedji bħalissa li tfal tagħhom illiterati. Tista' tibgħatu liema skola. L-Iraq l-istess. U dawn affarijiet jiena biex inkompli ma' dak is-suġġett, jiena fil-fema tiegħi jiena bħala Walid Nabhan l-unika pajjiż li l-mara ħadet fih xi drittijiet hija Tunis. Hemm pakkett ta' liġi huwa favur ħafna l-mara, tant huwa favur il-mara sewwa illi ma jippermettix raġel jiżżewweġ darba oħra. Dikka kienet liġi. Dik li kienet liġi li kien daħħal Burgiba. Attwalment il-mara tiegħu għax kienet tmexxi minn taħt. Imma insomma ħaġa tajba immens jiena vera ħadd gost ġa taksi Tunis għalli jiena jekk nerfa' eidi fuq binti jew marti u ġibu norqod l-għassa l-lejla għal tant ġiet powerful il-mara Tunizina. Veru. U hekk għandu jkun. Jiena met ħafna żmien it-Tunizija, ġifieri nista' nixdu dan. Din nofs is-soċjetà. U dan huwa tagħlim Iżlamiku li aħna biex inrabbu bniet bil-mod ma nagħmlux dinzjoni bejn subin jew bniet. Nagħtuhom ma nagħmlux. Isma' ħabibti, jekk mal-Musulmani ma nagħtuhomx id-drittijiet dan huwa tort tagħna. Aħna nagħmlu. Aħna nagħmlu dan huwa tort tagħna mhux tal-tagħlim. Aħna nagħmlu l-iskejjel sal-lum separati tal-gvern. Separati. Il-privat qabli hemm x'inhu l-iskop li inti tagħmel toħloq differenza bejn mara u raġel? X'inhu l-iskop? Qabli l-iskop li ħafna mill-familji jaraw il-bent bħala pis li speċi trid prodott, trid kabru, titemmu, x'ismu biex imbagħad tittieħel xi ħadd ieħor. Sewwa, qabli minn hemm ġejja. Fid-dinja tal-punent minn fejn ngħixu aħna fl-Ewropa, l-mara kien hemm żmien fejn ma kellix drittijiet ukoll. Però ma kienx skjava laqas. Imma biżmien tul is-snin evolvejna. Ekku. In-nies inbidlu. In-nies talmu. Illum il-mara l-irwol tagħha mhux differenti xejn minn ta' raġel. Minkejja li għad għandna forsi l-argument u diskussjoni li il-mara da ma leħqitx eżatti fejn trid tilħaq f'dak li huma livelli imma kull ġurnata dejjem ikun hemm bidla. Fid-dinja Iżlamika jidher li dina waqfet x'imkien. Dak li inti tajt dinja kultura Ewropej. U qegħdin nitkellmu il-kultura Musulmana. Ġibtni preċis għal dak li qegħdin niddiskutu għaw. Din hija l-kultura Ewropea. Mela kif tispjegali? In-nies mid-dinja Iżlamika jridu jiġu fl-Ewropa. Lela, ħan nispjegal. Din jekk nitkellmu dwar il-kultura, hemm fil-kultura hija differenti meta nitkellmu it-tagħlim. Ana jekk nitkellmu dwar it-tagħlim Iżlamiku, it-tagħlim Iżlamiku hemm ħafna drittijiet għan-nisa. Imma jien nammetti il-pajjiżi Musulmani ma jagħtuhomx dak il-dritt biex jgawdu n-nisa u l-tfajli l-bniet dawk id-drittijiet. Dan ma tort tagħna il-Musulmani, mhux it-tagħlim. Għax aħna marbutin ma dawk il-kulturi. Meta tġibilha mara oħra, drittijiet meta fil-qorti ma tiswix ix-xhieda tagħha. Dawn drittijiet. Iva, jekk nispjega. Jekk taf drittijiet vis-a-vis x'kienet għalfejn sena ħaġa oħra. Imma il-mara fis-Sawdi sal-lum mhux biss ma tistax issuq
laqqas biss tista' tivvota għandu kun. Dan ma kultura, dan ma tort tal-Sawdija tan-nies, mhux ta' Islam. Fil-Kuwait Islam ma jagħtix ma jgħidix nisa ma jistgħu jissux. Dritt tivvota. Imma jekk Sawdi jgħidu li ma tissux, dan ma tort tal. Għax dana it's a man thing. Ek diki il-raġunar tal-kultura, it's a man thing. Kemm ir-reliġjon u kemm il-politika mara posta l-kċina bej waħed u ieħor. Dak hu r-raġunar. Ġifieri l-affarijiet kbar jiddeċiduhom l-irġiel. L-irġiel. Jekk nispjega dwar pereżempju fil-komunità Aħmadija, il-nisa tagħna jew il-bniet tagħna huma edukati ħafna. Jistudjaw kemm jistgħu. Jekk iridu biex jidħlu fix-xogħol fin-negozju jistgħu. Jekk imur hemm ħafna li qed isiru tobba, għallima, l-inġira, scientist, kull imkien il-mexxej tagħna jenfasizza ħafna u ħafna li dawn huma drittijiet dak li raġel għandu l-istess huma wkoll drittijiet tan-nisa. U dan fil-kultura tal-komunità tagħna qed nippratikaw it-tagħlim Iżlamiku u qed insiru u nuru dik ir-rispett jien qatif. Dak ir-rispett li nuri l-mara tiegħi minn fejn ġejja? Mhux li talimt mill-xi kultura, le, talimt mill-reliġjon Iżlamika għalhekk nagħti dan id-dritt u jew ma nistax nuża dik il-kelma darba oħra, flimkien ingawdu dawk id-drittijiet jien u l-mara wkoll. Ġifieri inti Ahmed qed tgħid li il-kultura u r-reliġjon fid-dinja Iżlamika huma separati. Inseparabbli. Hemm kull imkien. Fejn huma separati? Fejn huma inseparabbli l-kultura u r-reliġjon? Fejn huma inseparabbli? Flimma pajjiż huma inseparabbli? Tunezija forsi? Insomma, fl-aħħar mill-aħħar pajjiż Iżlamiku. Iva, ukoll, ma fejn hija mifruda r-reliġjon mill-kultura? Le, hemm importanti il-punt huwa li l-kultura tal-pajjiż, pereżempju jekk tgħidlek eżempju tal-Pakistan. Fejn ngħix hemm lista ta' affarijiet id-drittijiet meta nitkellmu tan-nisa, hemm Musulmani li ma jagħtuhomx drittijiet lin-nisa, hemm Hindu li ma jagħtuhomx drittijiet lin-nisa, hemm Kristjani li ma jagħtuhomx. Iva, ma dak kultura ta' dik il-naħa. Ekku, jiena m'għandi xejn kontra dik il-kultura, assolutament. Jekk inti trid li fil-Pakistan Hindu għandhom dik is-sistema, bjejxuha għalija ma tagħmilx differenza, li qed niddiskutu għaw illum qed niddiskutu għax qed inġo pajjiżna, jiġifieri, u llum qed ngħid pajjiżna għax intom it-tnejn tgħixuha u allura dan illum huwa wkoll pajjiżkom, illi din il-kultura li inti imdorri biha fis-Sirja, fil-Ġordan, minna, fl-Eġittu, jekk inti dejqitek f'dak il-pajis u deċidejt li titla u tmur tgħix f'pajjiż li dik il-kultura m'għandux. Għalfejn trid allura. Trid allura meta tiġi bih, x'inhi r-raġuni? X'inhu l-iskop ta' dan iċ-ċaqli li tuħu dik il-battikata kollha, tirriskja ħajtek u ħajt tal-familja x'in tiġbajl dik il-ħajja biex meta tiġi f'pajjiż li l-kultura tiegħu hija kompletament differenti minn dik li inti mdorri tgħix fiha, trid iġġelu bil-fors jaċċetta li inti tipprattika dik il-kultura f'pajjiż li dik kultura li ma tiswix. Jien ma nitlobx dak li għandi bżonn il-kultura dik li fejn in-nisa m'għandhomx drittijiet u fil-punent jien nitlob le. Hawnhekk meta n-nisa għandhom drittijiet, jien dejjem I'm a great advocator ta' drittijiet ta' nisa. U kif nista' jkun ngħid li għandi bżonn il-kultura tiegħi tal-Pakistan fejn in-nisa m'għandhomx drittijiet m'għandhom xejn. Jien irid meta hawnhekk dawk id-drittijiet li n-nisa jistgħu jgawdu mela le. Walid. Ja, jiena ma nafx kemm vera l-mara ġiet il-liberata fil-waqt li qegħdin nimponu ħafna drab fuqha ma nafx. U da kullu jonqas ta' fiduċja jew għax l-intenzjoni tagħna mhux nadifa għal kollox. Jiena di l-biċċa li taħbi bniedem jew bniedma narata ta' kexkix tal-waħx ġifieri, xi ġifieri taħbi wiċċ li ħalqu Alla. U ħalqu Alla u għandna kull dritt naraw. Jiena pereżempju bniedem jekk ma narax għajnej ma nistax nagħmel l-ebda kuntatt nikkomunika miegħu jekk ma narax għajnej.
والmovimenti ta' rasu u dan, ġifieri qed nitkellmu fuq affarijiet bażiċi. Fil-waqt li kien ma' mniżżel fil-Quran biex mara titatta l-kollox. Le anke fil-velu hemm ukoll estrem. Kif inti qed li l-Islam ma jgħidx li l-mara għandu biex minn rasa l-isfel għandu biex jaqta kollox. Le, dan huwa mhux skop. Skop tal-velu huwa li l-mara woman does not get the extra attention. U jekk xi drabi ngħid li jekk il-mara tilbes xi mod estrem, dan ukoll tiġbed attenzjoni ta' ħadd. Allura billi tiġbed l-attenzjoni, mmorru naqbżu fuq. Allura jisak għatajt jekk tiġbed l-attenzjoni. Le. Mhux kull mara fid-dinja tħobb tiġbed l-attenzjoni. U kif? Ħan nispjega li jekk. Natura tagħhom di. Le jien ngħid li anke meta fil-estrem nippratikaw il-velu u tiġbel l-attenzjoni ta' wkoll mhux tajba. Jekk f'moderazzjoni nippratikaw it-talim li Alla tagħna bħala lil Musulmani, jekk nippratikaw u nibqgħu moderati m'hemmx ħażin. Il-problema tiġi meta insiru estremi li irid at any cost irid biex nippratika dan jagħmel ħażin. Jina, u fil-fatt ħaniħu diskussjoni hemmhekk u mhux se nħalli l-kelma xarrija lo taħrabli, però rrid immur għad-diskussjoni biex naslu għal punt dwar dak li ġara Malta. Malta kellna l-problema li kellna dan in-numru ta' Musulmani Iżlamiċi illi marru fil-imsida, sabu din il-pjazza, applikaw permess, il-pulizija tatulhom dan il-permess u dawn intefgħu jitolbu quddiem il-Knisja. L-insara Maltin ħassewhom b'offiżi. L-insara Maltin qed nuża l-kelma nsara Maltin biex ma nużax il-kelma laqda patrioti Maltin, għaliex għalkemm u din ovvjament li se ngħid hija xi ħaġa li n-nies hemm barra jistgħu jikkonfermaw. Għalkemm għal dik il-protesta tal-laqda patrioti Maltin marru numru sostanzjali ta' nies, però fil-maġġoranza tal-Maltin li huma insara ħassewhom b'xi mod jew ieħor offiżi għal dak illi ġara. B'dak illi ktibt inti jien li insegwi x'qed jiġri madwari, Walid, u qed nindirizza lilek, qed insemmik biex is-semmija jkunu jafu li ma qed nindirizza. Li ikkonfermajt li l-ħsieb li kelli jien illi r-raġuni tat-talb fil-pjazza tal-imsida u t-talba uffiċjali lill-Gvern Malti biex ikollhom lok fejn jitolbu mhijiex għajr ħlief qasma bejn il-komunitajiet Musulmani f'Malta. Korrett jien jew korrett? Talba għal moskeja oħra hekk kien l-iskop. Biex ikun hawn żewġ gruppi ta' Musulmani. Ma ara malli jitwaqqaf minaret ieħor ħajnxaqqu l-Musulman. Il-komunità Musulmana ħatinqasam. Direttament. Dawk li huma favur l-Libjani u dawk li kontra l-Libjani. Ma qed tissemmi l-Libjani minħabba li ovvjament l-imam tal-moskeja li hemm f'Raħal il-ġdid huwa maħtur mill-Istat Libjan, mhux hekk? Eżatt. Huwa parti mill-missjoni diplomatika Libjana. L-istorja dejjem għalmitna li fejn kien hemm qasma fil-komunitajiet Musulmani jitwilet l-estremizmu. Eżatt. U dan il-speċi jiena qed nipprova nqajjem attenzjoni fuq għax Malta mhux nieqsa minn fanatiċiżmu lanqas. Ekku. U qed jiżdied. U qed jiżdied għal dawn raġunijiet. Qed jiżdied u jiena smajt każ tal-waħx, vera tal-waħx. Fuq ħabib tiegħi darba sar xi dilet. U da l-ħaddiema tax-xogħol m'għandux jaqsam xejn u laqasu Libjan. Taw xaba bħala konsegwenzi għaw xi Libjan qatil l-arusa tiegħu. U min qala xeba, Musulman ieħor? Musulman ieħor assolutament m'għandux jaqsam xejn. Xejn. Jiġifieri jeżistu. Jiġifieri ir-rabja ġiet żvogata fuq persuna innoċenti. Fuq persuna innoċenti. Kompletament innoċenti. U m'għandniex għalfejn jiġifieri nistaħbu wara subajna. It-Times ma jlux għamlet xi survey. Il-maġġoranza assoluta tal-Maltin qalu ma jridux Arab u Musulmani ħdejhom. U jiena naħdem mal-Maltin u fost il-Maltin u nitkellem mal-Maltin
U għati għaddu li għati dajquhom daw l-praying rooms, jew ma nafx xinu xsejħelhom. Għati dajquhom għax għati jħedulhom il-parking, għati jiġu ħafna ħaddiema bil-ħmiġ, bil-danab, ħafna karattri f'xi daqniet ma nafxiex, allura tibża tibgħat tifel iġiblek xi oġġett jew xi ħaġa, jew t-tifla, u għandhom raġun. Għandhom raġun. Inti għadulek dal-ħsibijiet, Ahmed, dwar il-qasma fil-komunità kbira musulmana f'Malta. Tqis intom li għandkom komunità żgħira ta' 50 u ma tagħtu fastidju l-ħadd u tirrispettaw il-kultura Maltija u tobdu l-liġijiet ta' Malta u ma timponux il-kultura tagħkom fuq dawk ta' madwarkom li nkella fuq il-pajjiż fejn qed tgħixu. Tqis intom imma il-fattu li tibqa' taħt il-kappa Islamika u allura il-komunitajiet musulmani l-oħra, Islamiċi l-oħra, jikkonċernawk. Hemm dejjem hemm diġà naħseb hemm komunitajiet differenti. Kif diġà spjegajt, hemm Xija wkoll f'Malta, hemm Sunni, Xija, Ahmadija, Ibadija, hemm oħrajn ukoll dawa Islami, hemm ħafna diġà. Imma l-punt huwa li jekk hemm differenza minħabba il-fidi tagħhom jew dak il-denominazzjoni tagħhom hija xi ħaġa differenti. Imma kif spjega ħabib tiegħi li hemm jekk jaqsmu bejnietom favur Libja u l-kontra Libja, din hija xi ħaġa differenti. Li di l-ewwel qasma fil-pront ħassir. L-ewwel qasma li ħassir fil-pront. Naħseb il-qasma diġà, pereżempju, aħna diġà namlu niprattikaw separati, kulħadd jaf, u anke Xija li ma jmorrux biex fil-moskija, dik hija qasma diġà hemmhekk. Ejwa maħna. Imma jekk nagħmlu differenza minħabba xi skopijiet politiċi jew dawk Libjani jew kontra Libjani jew Pakistani jew Palestini, dik isir problema, imma jekk diġà għandna dawk l-affarijiet, pereżempju aħna miftuħin aħna niddiskutu u ma naħbux dawk l-affarijiet li aħna hemm fi differenza, theological differences, otherwise aħna bħala bnedmin u bħala l-Musulmani ma m'hemmx differenza, aħna fl-istess kulħadd huwa bniedem, għandu dinjeta bħal kulħadd ieħor. Imma fuq dawk il-punti jien naħseb li jekk dawk dik il-qasma hija vera jeżisti minħabba xi theological differences li jiġu għal sinin u niddiskutu fi rispett m'hemmx problema, imma jekk hemm xi ħaġa moħbija wara dawk li aktar mill-reliġjuża politika. Iva, dik għax dik il-problema, issa mhux hekk. Aktar mill-reliġjuża hija politika, allura il-problema hija ħafna ikbar milli dak li qegħdin naraw bajnejna. Mhux hekk? Ħalli nieħu ftit telefonati. Jiddispjaċini ngħid li semmija illi ma ħadx telefonati mill-ewwel illum. Il-telefon ilu jċempel ma waqafx, ġifieri naħseb il-bozza mhux il-bozza, il-bozzot inħarqu, iteppu jixalu u jitfu, però xtaqt li din id-diskussjoni ma tkunx devjata b'xi argumenti differenti minn dak li xtaqt noħodha jiena. Ħalli nieħu ftit telefonati nisimgħukom u mbagħad inkunu nistgħu inwieġbu. Bħalma nagħmlilkom dejjem telefonati withheld unknown ma naċċettax, żommu mal-kunċett tal-programm, mad-diskussjoni, hekk joġobkom tridu tkunu prudenti fl-indirizzi tagħkom. Insallimlek RTK. Insallimlek John, u nsellem is-semmija tiegħu l-mistednin tiegħek. Hekk joġbok, Sinjur. Wieħed minnhom nsejt jismaw mhux il-Pakistan liħor vera ħad gost nisimgħu jitkellem għax jien naħseb illi il-kultura ħafna minn daw il-Musulmani dil-kultura hija komda, speċjalment għall-istess maskili. Għax inti inqas ma tagħti drittijiet il-nisa, inqas ma tagħti drittijiet, iktar hemm power fuq l-irġiel. Ġifieri power, ikollhom power l-irġiel. U naħseb jiena di tal-kultura hija skuża li aħna ħafna minn nies ġifieri li maħniex Musulmani nassoċjaw li hija reliġjon. Mentri mhix reliġjon. Ħafna affarijiet anke tal-ilbies u mhux ilbies dan huwa kultura li jaddottawha huma biex ikunu komdi huma aktar milli speċjalment l-irġiel għax inti iktar ma jkollok poter fidejk
iktar komda l-biċċa tax-xogħol, meta inti li tajt inti ħadd ma jista' jgħid xejn għax għandek il-poter inti. It's easy. Iktar easy, iktar faċli. Nirringrazzjak ħafna. Iktar ma tħalli nies bloqqas edukazzjoni, dawn iktar tista' tmexxi waħdek kif trid inti. Ok, nirringrazzjak. Grazzi ħafna. Grazzi ħafna tal-intervent tiegħek. Artikejn salmulek. Hello. Artikejn salmulek. Hello. Ok, mela, ħalli naraw sakemm ovvjament tissorti għall-linja issa. Ħadd m'għandu jimponi fuq ħadd, inkluż ir-reliġjon. Malta hija pajjiż Kattoliku u ħadd m'għandu jissupera dan. Għandu jkun rispettat. Din hija wkoll il-kultura tagħna. Aħna nirrispettaw il-ħutna Musulmani. Iżda ma jfissirx li għandna nippermettu l-estensjonijiet. Loġikament dan jista' jfisser bidu ta' instabilità kulturali, mod tal-għajxin inċert, nuqqas ta' serħan il-moħħ fis-sigurtà. Flok il-qoddim lura. Kellim minnhom jagħmel sens fil-kuntest tagħna. Oħrajn jiddispjaċini ma nistawx naqblu. Jekk joġobkom żommu l-kultura u r-reliġjon tagħkom fil-pajjiżi u l-irkejjen tagħkom. Missirijietna ħallsu b'demmhom għall-istabilità tagħna tgħidilna din l-SMS. Artikejn salmulek telefonat oħra. Hello. Hekk jogħġbok, Sinjura. Jina. Iva. L-ewwel ħaġa John, veru ngħidlek prosit dal-programm informattiv. Għaliex jiena nemmen li ħafna mill-biża u l-ħmerijiet li għandna fuq il-Musulmani ġejjin mill-ignoranza tagħna fuqhom. Number 2, Valid huwa eżempju ċar ta' xi ħadd li adatta ruħu għal kulturi differenti. Joġobni ħafna dak il-kellim tal-Aħmadija. U jiena ngħidlek please, meta tajt l-insara Maltin, tpoġġix il-kulħadd fl-istess keffa, għax għalija l-insara, jew suppost insara, li oġġezzjonaw għax kien hemm il-Arab il-Musulmani jitolbu fil-pubbliku. Mhumiex insara. Jien kieku rajthom kon nieħu gost nara grupp ta' nies kbir qiegħed jitlob u jfaħħar Alla. Issa kien x'kien l-iskop tagħhom jekk għax iridu x'moskej oħra jew le, kienu qegħdin jitolbu u jfaħru l-Alla. Quddiem knisja tiegħi hija ħażin. Jiena ħaġa biex ngħid minnu nisrani ma jistax ikun intolleranti. Anzi il-Papa qed jgħidilna li hemm bżonn ners u reliġjonijiet kollha lejn xulxin. Ok, grazzi. Nippinnaw u niġġieldu fuq il-ħmerijiet. Grazzi. Għaxina veri jiddispjaċini, meta nisma' ċerti nies jitkellmu fuq daw il-programmi, għaw ċerti nies li ma jitalmu qatt ma jridux jitalmu u jgħidu li qegħdin jitkellmu għannom tan-nies u li għan nies insara. Jiena kattolika ferventi u ferħana ħafna li jien kattolika, però għandi rispett kbir għal minnu Musulman tajjeb. Ok, grazzi ħafna. Artikejn insalmulek. Hello. Insalmulek, ek joġbok. Insallimlek John. Lilek ukoll. Għanajdlek, jiena ma naqbix li tawhom dak il-permess li msida l-Pulizija, jew mintom il-permess. Dana qed jiksru l-liġijiet, all right? Fil-pubbliku hemm. Le, jekk kellhom permess ma kinux qed jiksru l-liġijiet, skużi. Ejwa. Le, jekk kellhom permess mill-awtoritajiet, ma kienu qed jiksru l-ebda liġi. Il-ħażin mintom permess. Hekk mod ieħor, ma mhux huma kienu qed jiksru liġi. Jekk il-permess skont il-liġi ma kellux joħroġ, allura l-iżbal għamlu min ħareġ il-permess. Ġala darba jien ingħatajt permess biex nagħmel xi ħaġa, jien minn qed nikser il-liġi. Ma kellux jingħata. Hekk mod ieħor, hekk aħjar. Dik number 1. Number 2, in-nisa m'għandhomx jagħtu wiċċhom. Jekk jagħtu wiċċhom suppost għas għandhom joħorġu mid-dar. Number 3, dawn in-nies jiddispeċini ngħid. Daw qed jieħdu l-benefiċi bħalma nieħdu jiena wint. Qed jieħdu kollox kif suppost bħalna. All right? Qed nirrispettawhom. U dawna għandhom kultura li hija 600 sena lura. U ma nistgħux naqblu fiha dina. Issa dawna wkoll għandhom il-moskeja tar-Raħa Ġdid. Hemmhekk jista' jmorru u m'għandhomx għalfejn ikollna xi moskeja xi ħsieb ta' xi moskej oħra Malta żgħira ma nifilħuhomx dawn l-affarijiet. Issa jekk ma minn inti titlaq minn pajjiż ġol u tiġi pajjiż ieħor tirrispetta l-liġijiet ta' dak il-pajjiż li qiegħed tgħix fih. All right? Allura jekk ma jogħġbokx imbagħad titlaq minn fejn ġejt.
Dak li nixtieq ngħid insemmilkom. Grazzi ħafna. Rispett lejhom għal dawn in-nies. Mhux ovvja, mhux Però ovvja, mhux ovvja. il-kultura tagħhom iridu jibluha. Thank you. Ok, grazzi ħafna li jibdlu l-kultura tagħhom li jimponuha fuq min ma jridix huwa l-ħażin. Mhux hekk timponi xi ħaġa fuq min ma jridix. Jiena ma jfissirx li għax joġobni l-kulur iswed għandi mur id-dar u lil-mara u l-tfal inġalhom ħobbu l-kulur iswed, ma sax nagħmel hekk jiena għandi kull dritt joġobni l-kulur iswed u nħalli l-mara u t-tfal tiegħi jiddeċiedu li ma kulur joġobhom huma. Ġifieri, min jemmen fil-libertà mhux biss tal-espressjoni manki fil-libertà tal-ħsieb, jirraġuna b'dan il-mod. Jekk inti mbagħad tkun riġidu u estrem u li taħseb li l-poter ma jista' joħdu lek ħadd ta' xi nata lilek b'xi sopra naf xi ħaġa ġejja mis-sema batlek xi kaxxa xi pakkett tal għalek inti sirt l-aqwa wieħed fid-dinja, allura mbagħad dik hija kwistjoni ta' mentalità magħluqa mhux hekk walid. Ħalli nieħdu iktar telefonati, Artika insalimlek. Ilek ukoll u l-Aħmed Latif tal-Aħmadija u l-Walid Nafalm. Nabħan. L-ismijiet tagħhom ħadd ħafna bid-diskussjoni mod ċivili u miftuħa. Nixtieq nagħmel xi puntek ma' Mela le sinjur għal-koll. Is-Saudi Arabja milux tellaw l-ewwel membru marat fil-Parlament, jiġifieri progress qed isir. U l-istess Saudi Arabja Dak progress? Ftit ilu kellmu l-Kunsill Lokali tan-Nażaret għallhom isma' tibnux moskeja quddiem il-Knisja tal-Insara, inħallsuwilkom aħna imma bnuha x'imkien ieħor. Jien naħseb ħafna nies dak li raw daqsxejn li ma ġobhomx fosthom lilha. Mhux dak biss ta' quddiem il-Knisja tal-Insida ftit ilu għamlu riklam. Tamara bil-ħwejs ta' taħt, dak ukoll ma ġobniex jiena. Sewa ġifieri l-affarijiet li ma jċirqux ma tofx imorru quddiem knisja. Li xtaqt nsemmu wkoll li wieħed li mhux mistiedef dal-programm li tkellem ħafna fuq il-mezzijiet oħra ta' xandir qal li huma jobdu l-liġi. Kieku jobdu l-liġi ma kienux jagħmlu affarijiet fl-appartamentu fil-garaxijiet li il-mepa ma tagħhomx permess tal-jom u baqgħu jippressaw. Huma bħala ċittadini għandhom dritt, rajt jagħmlu dimostrazzjoni, imma mhux jiġifieri jekk jgħid kelma waħda li jobdi l-liġi u bil-fatti ma jobdijiex, mela aħna aktar mis-sekk tgħid. Billi tubdi l-liġi u twaġġa sentimenti. Ma hemm dik il-kelma fatwa. Forsi jispjegaw da xejn, x'inhi dik il-kelma fatwa. Grazzi. Grazzi ħafna. Ħalli nieħdu aktar telefonati Artikej inselmulek. Ekk joġbok Artikej. Hallo. Ekk joġbok. Qed nisimgħu. Kif nara jien, kif Għala ir-radju ekk joġbok. Kif nara jiena, sewwa fimni ma nara xejn li individwu jipprattika il-reliġjon tiegħu assolutament xejn, li però li ma naqbilx jiena u dina mhix kwestjoni ta' għax jien ma naqbilx, imma l-awtoritajiet biex ngħidlek li għandhom ir-responsabilità tas-sigurtà fil-pajjiż. Dan jeħtieġ ikunu jafu id-drawwiet ta' dawn biex ngħidlek il-Musulmani ta' xelta differenti għax hemm il-Xiti u bħalissa u s-Sunni sewwa li dan iġibu distabilità kull fejn ikunu. U dena ta' wieħed min jagħti kasa ħafna għax hemmhekk stess kien hemm wieħed mill-mistednin tiegħek qal illi ġifieri dana ma tantx qatt jomoda imma ekku illi ikun hemm konflitt. Nistgħu nimmaġinaw dawn kemm hawn Malta li ma jaqblux bejniethom minħabba l-istess reliġjon tagħhom għax wieħed jemmenek u l-ieħor jemmenek. Qed tifhem dik hija illi wieħed irid jara għax mingħajr ma trid l-estremiżmu sewwa iġial. Nies minn pajjiż pereżempju ma nsemmu xejn minn pajjiż minn fejn ġew dawn il-mistednin jaf ikun hemm fanatiku, okej, illi jgħidu mur Malta u għamel hekk u hekk għax dak huwa kontrina. U jsiru daw l-affarijiet, imma rridx nallarma hemmhekk hu. Ġifieri l-awtoritajiet
joqogħdu attenti biex dawn l-affarijiet jaraw kif jikkontrollawhom. Grazzi. Nirringrazzjaw. Ħanieħu l-aħħar telefonata mbagħad nibdew nagħlqu bil-mod il-mod flimkien jiena Walid u Ahmed din id-diskussjoni tal-lum. Din diskussjoni interessanti li żgur mingħajr mhux se noqgħod nagħmel ħafna inviti formali u nibatilkom bil-posta. Żgur li se nerġa' nistedinkom biex din id-diskussjoni nestenduha u niftħuha aktar ħalli nistgħu nifhmu aktar dwar x'inhuma dawn is-sitwazzjonijiet. L-artikej l-aħħar telefonata nsellimlek. Nsellimlek John, grazzi tal-programm. Jina u kolla belli għandu fejn jamlu il-moskeja biex jamlu tal-taħħom, jamlu għabarru jista' jkun fejn il-moskeja. Naħseb li għandhom spazju x'meta nkun nizim bil-karozza għandhom biċċa kbira. Minni ma tantx fimtom jina xini l-idejal tagħhom John. Aħna reliġjon tagħna għalhekk naqraw kull ġimgħa l-istess u kull sena dak biex indaħlu ġorasna it-talim ta' Kristu xinu? Ija, kolla nimxu wara t-talim ta' Kristu, kolla kemm aħna, 400,000 ruħa f'dal pajis. Kolla nimxu wara t-talim ta' Kristu. Għalek dejjem nirrepetu, John, biex indaħlu ġorasna, Kristu, grazzi. Ekku. L-iktar ħaġa inkredibbli li teżisti fost ir-reliġjonijiet kollha fid-dinja, kollha, ġifieri, u forsi neskludu xi waħda jew tnejn li mmulaw, hija l-ipokrisija. L-iktar kelma popolari, l-iktar kelma adattata għall-ipokrisija. Aħna maħniex qed niddiskutu għaw li mi l-aqwa reliġjon fid-dinja, kull min jemmen f'reliġjon jemmen li dik hi l-aħjar reliġjon tad-dinja. Imma skużi, dar twemmin m'għandekx timponi fuq ħadd ieħor, dak li qed niddiskutu għaw. Il-fatt illi hemm barra hemm in-nies qed tirraġuna b'dan il-mod li jien bħala ċittadin Malti u ċittadin Nisrani li jien għandi kostituzzjoni li rrid inħares liha u nobdi, sewwa, qed ngħid illi Ahmed u Walid u Nidal u Abdul u Ching Cheng għandhom kull dritt jemnu f'dak li jridu u għandhom kull dritt jitolbu lil min jridu. Li qed jinkwitaw in-nies barra hu li din it-tip li dawn ir-reliġjonijiet u hawnhekk ħan nispeċifika ir-reliġjon Iżlamika qed tbeżża lil popolazzjoni ta' dan il-pajjiż minħabba li qegħdin jemnu illi daw se jimponu fuqhom dil-kultura illi mhijiex separata mir reliġjon, affiljata fir-reliġjon u qed tkun imposta fuq min ma jridix. Il-biża huwa dan. U nixtieq illi nagħlqu fuq din għallum u mbagħad inkomplu diskussjoni darb'oħra. Walid, l-opinjoni tiegħek dwar dan. Ma rridx fuq xarija. Iva, x'komsa nisa. Ix-xarija, l-imbirka xarija, ħafna nies dil-kelma tkaxkixhom. Fil-qosor. ħajtkellmu jew jien? Le inti Walid, inti. Ix-xarija hija speċi l-Islamic law sewa li tinkludi l-aktar ħaġa li hija kontroversali, il-ħudud aħna nsammulhom li hija l-penal code. Illi dal-pakkett tinkludi tuħ ta' ras, ta' dejn, tħaġġir u hekk. Illi fil-verità tħaġġir niddubita ġifieri jiġix prattikat jista' jkun xi każ l-emmulaw. Imma s-Sawdi għadhom jaqtaw l-irjus u l-dejn u dan u dina waħda mill-akbar issues l-pajjiżi Walid mhux fis-Sawdi biss, qed jiġri. Ejwa, di konflitt ara ħafna mill-pajjiżi Arab ma ffirmawx. Issa din firxet, ma ffirmawx il-Human Declaration. Il-tuħ tal-jus qed isir fil-Libja, fis-Sirja, kull kien. Le imma jien qed ngħid bħala stat ġifieri qed japplika il-Penal Code, l-Islamic Penal Code. Is-Sawdi żgur, is-Sudan rrid idaħħalha jew daħħalha jew ma nafx. Imma da l-pakkett jikkontradixxi lil-all human right instruments. Għalhekk ħafna mill-pajjiżi Arab u Musulmani ma rratifikawx il-konvenzjoni u d-declaration. Dwar xarija law jew dwar xarija law. Għax-xarija aħna il-Kuran. Forsi jkun nistaqsi kważi fix-xarija law, għax ħafna punti li ma taqblux bejnietkom. Għax aħna nemmnu li l-Kuran kollu huwa xarija huwa it-tri. Il-Kuran kollu huwa xarija għall-Musulmani. Hemm ħafna partijiet, pereżempju morali, drittijiet, u waħda minnhom huwa ħudud kastigi. U ħafna il-nies li huma mhuwiex Musulmani qed jistgħu dwar dan il-punt. Hemm kastigi
imma dawk huma fil-jekk hemm pajjiż huwa Musulman u kulħadd jaqbel riformazzjoni kbira hemmhekk u fl-aħħar jiddeċidu fil-imkien li imponu dak il-liġi tajjeb. Imma dik il-liġi mhuwiex għal dawk in-nies li mhuwiex Musulmani u anke għal dawk il-pajjiżi li mhuwiex Musulmani. U jien ngħid li anke dawk il-pajjiżi Musulmani fejn maġġoranza tan-nies huma Musulmani imma m'hemmx riformazzjoni kbira in-nies mhux edukati biżejjed ma nistawx nipponu jinapplikaw dan il-liġi hemmhekk ukoll. Għax hemm bżonn riformazzjoni. Mingħajr riformazzjoni jekk pereżempju għax jekk ħadd applika toħ li dejn trid taqta' dejn il-poplu kollu. Jekk mhux kollu iktar minn nofs tista'. Kulħadd ħajġi blajdejn. Iva, għalhekk il-Islam jgħid li jekk trid tapplikaw il-Profeta Muhammad. Diġà għandna ħafna pajjiżi li nies huma kollha bla ras. Bla ras. Illum il-ġurnata ħanajdlek hemm xi pajjiż fejn nistgħu napplikaw il-Xerija law madwar id-dinja hemmx anke l-pajjiżi Musulmani mhuwiex edukati jew reformed biżejjed biex napplikaw dan is-suġġett. U l-aħħar jekk permettili ngħid li dan is-suġġett huwa vera importanti li qegħdin niddiskutu. Hemmx bżonn biex insiru x'ngħidu aggressive u dan għandu naħseb dan is-suġġett għandu reasonable, sensible, rational u wise approach. Niddiskutu fil-profond u jinsibu soluzzjoni u nimxu it-triq il-qudiem. L-importanti li rridu niddiskutu b'lingwaġġ u b'terminoloġiji li n-nies li qed tismana tifhimna. Tifhimha. Inut li noqogħdu nitkellmu b'lingwaġġ tqil u noqogħdu nidħlu fid-dettall tekniku u noqogħdu ngħidu dik u dik il-kelma u dik. Irridu nitkellmu f'termini fejn in-nies tifhem x'aħna qegħdin ngħidu. L-problema li għandna li f'Malta għandna diversi komunitajiet ta' reliġjonijiet differenti. Għandna l-Buddisti, għandna l-Ortodossi, għandna l-Protestanti, għandna il-Born Christians, għandna kemm trita. Però il-problema hija biss ma' reliġjoni Islamika. U dini li tinkwita lil daw ċittadini tal-pajjiż, mal-Buddisti ma jkunx hawn inkwiet. Mal-Ortodossi m'għandniex inkwiet, mal-Protestanti m'għandniex inkwiet. Ma qatt ma kien hawn inkwiet. Ġifieri qatt ma ħarġu l-Buddisti u jmorru ġo pjazza u jitolbu, l-Protestanti qatt ma ħarġu jagħmlu protesta fit-triq. Il-problema hi ir-reliġjoni Islamika hija qed tinkwieta lil ħafna. Ejju, waħda mir-raġunijiet għax aħna ġirien u ħafna drabi tiġġieled mal-ġirien. U l-istorja għadu ma nixfitx id-dmija għal kollox ta' bejn il-ponent u l-Levant. Għada ma nixfitx għal kollox. Il-ferita ġifiri għada anka psikologikament fil-ġeznaħat. Imma naħseb kif bdejti tajt inti ġifiri li kullħat. Ara, hemm dal-proverbju naħseb bl-Ingliżi li kulħadd jista' idawwar idu basta ma tolqodx imnieri. Sewwa, għax hemmhekk problema. Sewwa. U dan li qisu qatt isir, issa lqatna mnieħer il-Maltin. Da li għamilna ġifieri avolja hemm permess mill-Kunsill. Walid laqtu mnieħer ħażin. L-istorja tal-limna u tħares lura u taqra. Mhux ħanajt klim żejjed imma min iħobb l-istorja ta' Malta imur lura u jaqra u jifhem. Li meta tolqot imnieħer il-Maltin ħażin tkun il-qatt l-imnieħer ħażin. Ħażin. Jiena ringrazzjakom. Nawgura li f'din il-gżira żgħira ngħixu fil-veru paċi li hija veru paċi. Ahmed. Jien ngħid punt żgħir biss. Li nistgħu nagħmlu kollox imma meta jiġi il-paċi u s-sigurtà tal-pajjiż ma nistgħux, there's no compromise and there shouldn't be any compromise. Insiru u nagħmlu affarijiet blal u fil-komunità tiegħi f'Malta żgħira imma madwar id-dinja anke fil-Ġermanja l-Ingilterra għandna komunità kbira. Anke hemmhekk jien fil-isem tal-komunità tiegħi ngħid li aħna dejjem nuru rispett u l-sigurtà tal-pajjiż we will never compromise. Grazzi Ahmed, grazzi Walid tal-li kontu magħna din diskussjoni tkompli darb'oħra, nirringrazzjakom, jiena nawgura li kulħadd jgħix fis-stim u fil-paċi, nirrispettaw lil xulxin dejjem, jekk ikun hemm argumenti impoġġu madwar il-mejda u niddiskutuh, nistgħu jkunu f'mument fejn naqblu li ma naqblux,
imma l-importanti li nimxu l-qoddim fil-paċi. Jiena nkun magħkom nhar l-erba' sa din it-tant nirringrazzjakom ħafna Slim.